Tajjeb l-aħwa nittama li tinsabu tajbin u illum li se nkomplu qegħdin nagħmlu, se nkomplu nitkellmu ftit dwar dan is-suġġett bħalissa ta' Earth and Space. Jekk tiftakru ftit fl-aħħar lezzjoni, isuq badna daqsxejn ma' xi ħaġa oħra apparti d-dinja, apparti x-xemx għaliex l-ewwel jekk tiftakru ftit konna tkellimna fuq day and night, imbagħad konna tkellimna fuq is-sena, tkellimna ftit fuq l-istaġuni. U għedna issa ħanibdew noħorġu ftit il-barra mid-dinja. U l-ewwel ħaġa li tkellimna kienet dwar il-qamar. Qisu rajna il-background ftit storiku tagħha l-ħaġa, rajna wkoll il-pożizzjoni tal-qamar madwar id-dinja b'tali mod li aħna nkunu nistgħu naraw id-dinja jisom f'shapes differenti jew inkella dawk li huma magħrufin bħala phases of the moon. Imma xi ħaġa interessanti hija li fil-każ tal-qamar u issa li tkellimna wkoll dwarhom ix-xemx u d-dinja, hemm dawk li jissejħu l-eklissi. U llum li se nkunu qegħdin naraw hija ħanippruvaw nifhmu ftit x'jiġri meta inti jkollok eklissi u jekk forsi ma tafux jeżistu iktar minn tip wieħed ta' eklissi għaliex kif hawn miktub warajja jeżistu dawk li jgħidulhom solar eclipse u dak li jgħidulhom lunar eclipse. Imma ħanraw daqsxejn żgħira ftit eżattament din l-istorja tal-eklissi x'kienet u fil-verità wkoll x'jiġri. L-ewwel nett jekk naraw ftit l-istorja ma nistgħux ngħidu li kien hemm xi l-ewwel eklissi għaliex fil-verità diffiċli tkun taf meta hija xi ħaġa li tiġri b'mod naturali kif sejrin naraw. Imma din kienet xi ħaġa interessanti ħafna għall-bniedem u għadha sal-lum il-ġurnata. Immaġinaw ftit ċertu persuni li ma jkollhomx daqshekk informazzjoni tax-xjenza jew nies li kienu jgħixu żminijiet ilu filli qegħdin f'ġurnata xemx filli f'daqqa waħda f'nofs ta' jum forsi f'xemx li kienet tiżreġ sew hekk fid-dawl tagħha. F'daqqa waħda din tibda tiddallam għaliex donnu jkun hemm xi ħaġa li qiegħda tagħtiha. Jgħaddu ftit tal-minuti u din ix-xemx terġa' tidher. Tant kienet xi ħaġa kbira li fl-istorja nsibu li kien hemm xi nies li kienu darba ddokumentaw kitbu fuq biċċa tavla tat-tafal din il-ġrajja li kienu għaddejjin matul il-ġurnata u jaraw bħal donnu x-xemx titgħattab b'xi ħaġa. Din bejn ieħor kienet ġrat fis-sena 1223 qabel Kristu. Jiġifieri din nitkellmu l fuq minn 3000 sena ilu. Ovvjament dawn in-nies għaliex din kienet xi ħaġa li ġiet recorded ġewwa Sirja. Kienet xi ħaġa ġdida għalihom ma kinux jafu xi tfisser l-eklissi xi jkun fil-verità qiegħed jiġri. U allura anke wkoll bdew jidħlu ħafna dak li jgħidulhom mitoloġija. Jew inkella affarijiet marbutin mal-lat pagani twemmin li huwa pagan. Tantu hekk illi l-kelma eklissi hija wkoll marbuta ma' dan iż-żmien għaliex proprju l-kelma eklissi li ġejja mill-Grieg tfisser meta jkollok xi ħaġa li tabbandunak jew inkella xi ħaġa li tintelef. U għaliex fil-verità in-nies li kienu qegħdin issegwu l-eklissi li kienu qegħdin jaraw hija li għal ftit mumenti qisu bħal donnu x-xemx kienet qiegħda tabbanduna d-dinja jew inkella qiegħda tintilef. Għaliex immaġina ftit illi inti tara dawn l-affarijiet fis-sema. Forsi huma affarijiet li mhumiex normali, tantu hekk li jien pereżempju f'ħajti qatt ma ħriġt barra u rajt għalkemm ngħidilkom onestament ġieli rajt parti minn eklissi. Imma dawk li jgħidulhom total eclipse hija xi ħaġa li mhijiex daqshekk komuni. Ħanraw eżattament fil-verità xi tfisser il-kelma eklissi. L-ewwel nett fejn jidħol l-istudju tal-astronomija. Il-kelma eklissi tfisser meta inti qed ikollok oġġett fl-ispazju li qiegħed jinblokka oġġett ieħor milli jara xi ħaġa oħra. Mela immaġinaw ftit kieku jiena nkun qiegħed bil-qiegħda, eżempju fil-klassi, u qed nara t-teacher qudiemi. U f'daqqa waħda jiġi student ieħor qudiemi b'tali mod li jiena ma nkunx nista' nara lit-teacher li qiegħda qudiemi. L-eklissi prattikament hija tixbaħ ħafna din il-biċċa xogħol. Jiġifieri li inti jkollok pjaneta
ikollok eżempju x-xemx u jgħaddi oġġett minn bejniethom. Allura isu bħal donu qed jinblokka milli oġġett jara oġġett ieħor. Allura fid-dinja nistgħu nqisu dak li jgħidulhom żewġ tipi ta' eklissi, hemm dawk li jissejħu solar eclipse u biex ngħidilkom il-verità, solar eclipse huma l-iktar li aħna mdorrijin bihom. Imma mbagħad hemm dawk li jgħidulhom lunar eclipse li tajjeb tkunu tafu li dawn huma iktar aħna mdorrijin bihom u ġieli rajniehom forsi mhux daqshekk tajna każhom. Imma ħanibdew naraw l-ewwel xi tfisser solar eclipse, imbagħad xi tfisser lunar eclipse anke naraw xi stampi u forsi jkollna ċans li ngħaddilkom xi links marbutin hekk li taraw ftit eklissi differenti. L-ewwel waħda li se naraw u nitkellmu dwarha hija dik li tissejjaħ solar eclipse. Fl-astronomija, ġifieri fl-istudju ta' l-universu tal-ispazju, il-kelma solar anke wkoll bl-Ingliż hija marbuta max-xemx, bit-Taljan sole. Mela jiena f'dawn it-tip ta' solar eclipse ifisser li ser ikolli x-xemx li hi sejra tinħeba. U biex tinħeba meta il-qamar jgħaddi minn bejna id-dinja u bejn ix-xemx. Mela f'solar eclipse aħna ma ninsewx li għandna l-qamar li qiegħed idur madwar id-dinja, se jasal mument fejn il-qamar se jiġi eżatt in line bejn id-dinja u anke wkoll ix-xemx u allura se jiġri li se jinħoloq dell fuq id-dinja f'xi post partikolari. Tajjeb li nżommu f'moħħna li l-eklissi bħal huma dawn solar eclipse aħna dawn ma narawhomx kullimkien, infatti huma verament postijiet partikolari li jidhru. Ħafna drabi jiġri naraw din il-biċċa hawnhekk l-istampa li għandi warajja hija dik li tissejjaħ total solar eclipse. Jiġifieri ix-xemx kollha prattikament titatta mill-qamar. Forsi wieħed jistaqsi ftit u jgħid ma kif jista' jkun il-qamar li huwa tant żgħir huwa iżgħar anke wkoll mid-dinja jagħti lix-xemx li hija tant kbira. Ma ninsewx illi konna għedna li x-xemx hija tant kbira li bejn wieħed u ieħor għandha 99% tal-mass kollu fis-solar system tagħna. Allura kif jista' jkun li din tattija xi ħaġa tant żgħira tagħti xi ħaġa tant kbira. Imma rridu nżommu f'moħħna ħaġa illi l-fatt li x-xemx qiegħda tant il-bogħod u l-qamar imbagħad huwa viċin tad-dinja. Allura nsertaw li daw id-distanzi il-bogħod minn xulxin jiġu li b'tal mod li jekk jiġu ħdej xulxin bħal donnu jidhru l-istess kobor. Ħanati eżempju żgħir. Ejjew nimmaġinaw li inti qiegħed pereżempju tara muntanja quddiemek, tkun imsiefer u tara muntanja quddiemek. Fil-verità il-muntanja hija enormi u inti tara. Imma jista' jkun jiġri jekk inqabad u nagħmel idejja quddiem għajnejja. Idejja li hija ħafna iżgħar muntanja. Imma li jiġri huwa li tant qiegħda viċin li tattili dik il-muntanja kbira li hemm warajja. U l-istess ħaġa jiġri anke wkoll fil-qamar u x-xemx. Mela aħna għandna il-qamar li huwa viċin tad-dinja, ix-xemx li qiegħda iktar il-bogħod. Imma minħabba li qiegħda l-bogħod tidher iktar żgħira. U allura l-qamar hekk kif jgħaddi minn qudiemha din jagħtiha. Infatti warajja għandna ftit diagram ta' jipprova jispjegalna ftit ta' x'jiġri f'solar eclipse. Mela aħna għandna l-qamar li qiegħed in orbit madwar id-dinja, se jiġu mument fejn il-qamar jiġi eżatt bejn id-dinja u x-xemx. B'tali mod li fuq id-dinja se jinħoloq dell jew inkella min qiegħed hawnhekk sejjer jara eżatt lix-xemx u lill-qamar li qiegħed qudiemha. U allura se tidher il-qamar forma ta' ċirku tont bħal huwa hawnhekk dan huwa l-qamar, hemm wara hemm ix-xemx li tibqa' tidher ħafna drabi ir-raġġi li joħorġu minnha. Dawn jissejħu
total eclipse. U fil-verità dawn huma komuni. Imma x'inhija raġuni li forsi aħna ma narawhiex jew inkella li ħafna drabi mhux dejjem jissemmew? Ir-raġuni hija li meta ikollok dan l-alignment, jiġifieri jkollok id-dinja eżatt bil-qamar eżatt quddiem ix-xemx, bosta drabi dan id-dell li ma jkunx kbir ħafna mhux dejjem jaqa' fuq xi art, allura mhux dejjem in-nies ikunu jistgħu jsegwuha. Ħafna drabi anke wkoll Malta ikollna dawk li ngħidulhom partial solar eclipse, jiġifieri mill-pożizzjoni tagħna naraw parti mix-xemx illi din qiegħda tiġi mgħottija. Mela f'dan il-każ li għandi hawnhekk għandi dak li huwa partial solar eclipse. Imma ħa nagħtu daqsxejn informazzjoni oħra fuq l-eklissi. Hekk forsi xi informazzjonijiet oħrajn marbutin mal-eklissi. Din hija xi ħaġa li fil-verità m'għaddhomx. Għaliex? Għaliex ma ninsewx li kemm id-dinja, kemm il-qamar, kif ukoll ix-xemx, they are in continuous movement, dan kollu qegħdin jimxu. Infatti dak li jissejjaħ total solar eclipse bħalma rajna din mhijiex xi ħaġa li ddum is-sigħat għaliex il-qamar irid jibqa' miexi, irid jibqa' għaddej fl-orbit tiegħu madwar id-dinja. Allura dawn l-eklissi fil-verità kull ma jdumu huma bejn wieħed u ieħor xi 7 minuti u nofs. Jiġifieri wara 7 minuti u nofs il-qamar ikompli miexi u x-xemx terġa' tinkixef. U allura għalhekk hija xi ħaġa ftit partikolari li n-nies meta din kienu insertawha kien hija xi ħaġa kbira għaliex biex tinserta mhix daqshekk faċli. U hija xi ħaġa li ma ddumx ħafna u allura hija xi ħaġa li għalhekk kienu ddokumentawha dawn in-nies. U it-total solar eclipse bejn wieħed u ieħor l-istudjużi jaħsbu li tiġri kull sena u nofs. Il-biċċa li kull sena u nofs mhux dejjem tinserta fuq xi post partikolari. Ħafna drabi jkollok dak ilhom partial solar eclipse għaliex l-alignment kif ikunu il-qamar jgħaddi jew jagħti parti mix-xemx li tkun iktar il-bogħod minnha. Jekk forsi naħsbu li din hija xi ħaġa li tiġri biss hawnhekk fid-dinja, forsi sejrin żball għax aħna konna għedna eklissi huwa meta oġġett qed jagħti oġġett ieħor milli jara xi ħaġa oħra. Infatti pereżempju warajja għandi ritratt ta' solar eclipse imma li qed tiġri ġewwa Jupiter. Prattikament dak hawnhekk din iċ-ċirku dak mhux żball fir-ritratt imma dak huwa id-dell ta' wieħed mill-qamar milli għandha Jupiter li jismu Io. Mela fil-verità x'qed jiġri? Kieku kelli ngħid hawn raġel qiegħed hemmhekk qiegħed bil-wifqa hemm. Kien fil-verità li qed jiġri huwa li qed jara dan il-qamar Io li qiegħed jagħti lix-xemx li qiegħda aktar il-bogħod. Allura jinħoloq dak ix-shadow fuq dik il-pjaneta. L-eklissi ma jkunux biss bil-qamar għalkemm l-ikbar oġġett għalina li huwa sinifikanti u naraw huwa l-qamar għax huwa kbir. Ma pereżempju dan huma eklissi b'mod differenti. Għaliex? Dan ir-ritratt meħud minn NASA għandna. Ritratt tax-xemx imma għaddejja Venus eżattament bejnietna ġifieri fis-sena 2012 inserta lid-dinja Venus u x-xemx kienu in line ma' xulxin. B'tali mod li stajna narawha issa qattitilna parti mhix total, mhix tant viċin Venus li tattilna x-xemx kollha. Imma nistgħu naraw xi jinħoloq dan id-dell, dan l-ispot ta' din il-pjaneta żgħira illi insertat li qiegħda bejnietna. Dan huwa xi fenomenu ftit interessanti għaliex ix-xjentisti jaraw għaliex l-orbit saħan nistgħu nistudjawhom u ħanitkellmu ftit dwarhom il-qudiem kemm pjaneta ddum iddur pereżempju madwar ix-xemx. Illi biex nerġgħu naraw din il-biċċa xogħol iridu jgħaddu kważi 100 sena oħra għaliex hija xi ħaġa li mhux dejjem u hija daqshekk faċli. Mela solar eclipse hija meta ix-xemx qiegħda titatta fil-kastana mid-dinja minn xi ħaġa oħra.
Aħna nitkellmu l-iktar mill-qamar, mela jkollok ix-xemx, il-qamar u d-dinja. Il-qamar qiegħed fin-nofs bejn id-dinja u x-xemx. U allura forsi wieħed jistaqsi, allura xi tfisser lunar eclipse? Mhux l-eklissi mhux dawk huma. Imma lunar eclipse jiġri xi ħaġa oħra għandna konna għedna ħaġa nsemmija apposta. L-eklissi huma meta oġġett qed jagħti oġġett ieħor milli jara xi ħaġa oħra. U allura x'jiġri jekk id-dinja qiegħda tagħti lill-qamar? Jiġifieri li kieku kelli persuna qiegħda bil-wifqa fuq il-qamar u f'daqqa waħda se jinnota li qed iħares lejn ix-xemx u d-dinja tiġi fin-nofs. Jiġifieri dan ir-raġel l-astronawta li qiegħed fuq il-qamar qiegħed jara x-xemx titatta mid-dinja. Fil-verità dak huwa lunar eclipse, hawnhekk infatti għandi ritratt ta' diagram ta' x'jiġri. Mela din id-darba mhux għandi il-qamar qiegħed jagħti lix-xemx fuq id-dinja, imma le, għandi il-qamar, għandi x-xemx u d-dinja qiegħda tagħti lill-qamar minn naħa u minn oħra. F'dak il-każ, meta aħna nkunu qegħdin fid-dinja, il-qamar narawh differenti għaliex fil-verità xi jkun qiegħed jiġri. Aħna li qegħdin fid-dinja nkunu fin-nofs, nkunu bejn il-qamar u nkunu bejn ix-xemx. Fil-verità li jiġri huwa li meta nħarsu lejn il-qamar naraw jinbidel fil-kulur tiegħu, jiġifieri il-qamar ikun dan il-kulur ħamrani, ifisser illi parti mid-del dak huwa id-del tad-dinja fuq il-qamar. Del ikun ftit ikkulurit dak il-mod għaliex huwa l-mod kif id-dawl idur minħabba l-atmosfera tad-dinja. Imma li jiġri huwa illi dak il-ħin id-dinja qed tagħmel id-del tagħha fuq il-qamar bħalma għandi hawnhekk id-dinja qed tagħmel id-del tagħha fuq il-qamar, allura l-qamar jidher il-kulur ħamrani jekk inħares lejh flaxija. Forsi wieħed din il-biċċa xogħol ma ndunax imma daw it-tip ta' lunar eclipse huma komuni. Infatti l-aħħar lunar eclipse li kien hawn li s-Swed seta' jassorbaħ minn Malta kien nhar il-Ħadd 7 ta' Ġunju tas-sena 2020. U allura wieħed seta' din il-biċċa xogħol jara ma dak li jkun ma tantx jinnota daqshekk għaliex ma jarax din il-bidla jew jisam dorrin li xi kultant il-qamar ikun dan il-kulur. Allura meta l-kulur narawh hekk il-qamar ikun ħamrani jfisser illi dak il-ħin id-dinja qiegħda bejn ix-xemx u l-qamar u allura l-qamar qed jaqa' fuqu id-del tad-dinja. Minħabba f'hekk inkunu qegħdin naraw lunar eclipse. Mela llum prattikament tkellimna fuq dawn it-tnejn, tkellimna fuq solar eclipse u għedna solar eclipse hija meta il-qamar qiegħed fin-nofs bejn id-dinja u x-xemx. Imbagħad iktar il quddiem għaliex rajna diversi eżempji mhux biss tad-dinja imma anke wkoll ta' pjaneti oħrajn. Naraw ngħidulhom lunar eclipse u lunar eclipse konna għedna meta din id-darba hemm id-dinja li qiegħda fin-nofs bejn ix-xemx u l-qamar u allura id-dinja tagħmel del fuq il-qamar u minħabba f'hekk il-qamar ikollu kulur kemm xejn ħamrani. Jekk Alla jrid, id-darba li jmiss se nkunu qegħdin naraw ftit ukoll ma' affarijiet marbutin oħra ma' astronomy. Imma sa dan it-tant ħalli nagħmlu daqsxejn demonstration jisu nippruvaw ftit ċertu affarijiet biex permezz ta' lampa, permezz ta' globu naraw fil-verità xi jkun qiegħed jiġri. Ħalli naraw daqsxejn dawn l-esperimenti żgħar flimkien. Tajjeb l-aħwa prattikament li se nkunu qegħdin nagħmlu se nippruvaw nifhmu ftit dak li semmejna dwar eclissi billi nużaw xi mudelli. Allura bħalma għamilna anke wkoll fil-lesson meta bdejna nitkellmu fuq day and night. Se nkunu nużaw xejn id-dawl, nużaw ftit globu, nużaw xi affarijiet oħrajn li forsi jagħtuna daqsxejn il-mudell ta' kif wieħed jara jew jista' jifhem aħjar dawn li sejjaħna solar eclipse u lunar eclipse. Hawnhekk qudiemi għandi bozza li din ħadd tkun qiegħda tirrappreżenta id-dawl tax-xemx u għandna l-globu li tirrappreżenta lid-dinja.
Jekk qed tinnutaw bħalissa anke wkoll fuq il-screens tagħkom qed jidher li parti mid-dinja mod speċjali hawn wara ma iktar għandek il-parti li qiegħda fid-dlam mela hawnhekk għandi jiena il-lejl, hawnhekk għandi il-jum, id-day, għaliex qed ħares in-naħa tad-dawl. Imma li jista' jkun li jiġri huwa li inti jkollok oġġett illi dan qiegħed jagħmel orbit madwar id-dinja u f'idejja se nagħmel mudell tal-qamar. U jekk tiftakru ftit konna għedna eklissi huwa meta inti oġġett qed jiġi bejn żewġ oġġetti oħrajn b'tali mod li qed joħloq dell fuq oġġett minnhom. Mela f'dan il-każ jekk jiena għandi din il-biċċa xogħol għandi hekk dawn in-nies li qegħdin fejn taraw dan id-dell hawn fuq id-dinja. Dawn bħalissa qegħdin qed jaraw eklissi. Għaliex? Għaliex id-dawl tax-xemx qed jiġi blocked permezz tal-qamar ta' dan il-mudell. Allura hemmhekk inti għandek total solar eclipse. Min-naħa l-oħra lunar eclipse huwa ħanbiddel daqsxejn l-idejn. Meta inti għandek din id-darba il-qamar illi qed ikompli jdur imma issa l-qamar qiegħed hawn wara u qiegħed fid-del ta' xiex? Fid-del tad-dinja għaliex inserta li f'din il-pożizzjoni. Il-qamar qiegħed fuq wara tad-dinja jew inkella id-dinja qiegħda bejn ix-xemx u l-qamar. Ora f'dan il-ħin id-del tad-dinja se jaqa' fuq il-qamar infatti jidher isu kulur ħamrani u allura hekk għandi lunar eclipse. Mela meta ikollok il-qamar bejn ix-xemx u d-dinja hekk solar, meta d-dinja qiegħda bejn il-qamar u x-xemx hekk għandi lunar eclipse. U allura wieħed ikun jista' jifhem hekk aħjar din il-moviment u dan l-eklissi li aħna tkellimna dwarhom fil-lezzjoni tal-lum. Hekk wara rajna xejn dawn l-esperimenti suppost nispjegaw ftit x'jiġri f'solar u f'lunar eclipse. Li xi nagħmlu xejn żewġ affarijiet. L-ewwel nett id-darba li jmiss issa se nkomplu qegħdin nitkellmu noħorġu ħafna iktar il-barra x'illum semmejniehom ukoll huma nitkellmu fuq is-solar system, jiġifieri ħanaraw il-pjaneti wkoll li jduru madwar ix-xemx apparti d-dinja tagħna. U anke naraw xi informazzjoni marbuta magħhom. U kif parti minn hekk ħanħalli ftit dan il-link li se jkunu tistgħu taraw solar eclipse qiegħda tiġi recorded u forsi wieħed jinnota daqsxejn fil-verità xi jkun qiegħed jiġri. Informazzjoni daqsxejn importanti qabel anke wkoll ma tirrikkaw dan il-link hija li wieħed importanti ħafna li f'każ li xi darba jkun ħajħares lejn ix-xemx hija importanti ħafna li jżomm f'moħħu li x-xemx tagħmel ħafna ħsara lill-għajnejn. Infatti biex wieħed jħares lejn ix-xemx huwa importanti li juża apparat apposta u anke wkoll ħġieġ ta' nuċċalijiet li huma apposta. Ġifieri wieħed joqgħod attent aħjar li wieħed ifittex videos bħal huma dawn biex dejjem ikun safe u l-affarijiet jarhom kif għandhom ikunu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu l-aħħar ħudu ħsieb il-paċċi magħkom u tistgħu issegwu dan il-link li se nħalli hawnhekk ħdejja biex wieħed jiċċekkja ftit żgħira dwar solar eclipse.